Il-Ħadd it-tajjeb. Illum 9 ta' Marzu, l-ewwel Ħadd tar-Randan, nilqakom għal din il-Quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Attard iddedikata lit-tluq tal-Verġni Marija fis-sema. Illum se jiġi ċċelebrat ir-rit tal-għażla u loti tal-isem lil numru ta' persuni adulti li qed jippreparaw ruħhom sabiex jirċievu s-sagramenti tal-Magħmudija, il-Griżma tal-Isqof u l-Ewkaristija fil-Fġieli tal-Għid il-Kbir f'April li ġej. Attard sar parroċċa fl-1575 u din il-Knisja bdiet tinbena kważi 40 sena wara. Fil-parroċċa hemm bosta gruppi li jaħdmu għal ħtiġijiet pastorali differenti fosthom gruppi taż-żgħażagħ, anzjani, tfal u familji. Imexxi din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna jikkonċelebra il-Kappillan Dun Joseph Grech. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nilqgħu magħna llum grupp sabiħ ta' adulti li iddeċidew li jitolbu l-Magħmudija u li se jitgħamdu f'City Lights. I would like to greet our catechumens. Welcome to this celebration where you write your names in the book of the elect, those who by the mercy of God are being chosen to receive baptism at the Easter Vigil. Nitlobkom ukoll anke f'din il-Quddiesa llum nitolbu ħafna l-Papa Franġisku inkomplu nsegwuh bit-talb tagħna
Nitolbu wkoll għas-seminaristi tagħna fl-ewwel Ħadd tar-Randan qed innagħmlu ġabra fil-parroċċi kollha fil-Knejjes ta' Malta biex inkunu ta' support għal dawn iż-żgħażagħ li qed jaraw ftit ix-sejħa tagħhom li jkunu saċerdoti. Mhix faċli llum qatt ma kienet faċli, imma llum lanqas. U allura nitolbu ħafna lihom, mhux biss inkunu ġenerużi magħhom, imma nitolbu ħafna lihom. U nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet. Għax il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Illum ukoll nisemgħu il-kelma tal-isfiet tagħna tiegħi u tal-isqof ġew Galja Kurmi b'nota ta' ferħ ifirħu fit-tama. Għandna ħafna affarijiet illum waqt il-Quddiesa. Imma fil-bidu ta' din ir-Randan l-aħwa ejjew impoġġu lil nfusna kif aħna quddiem il-ħnina tagħna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatila nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu il-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħix jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u għalek. Il-qassis imbagħad jilqa' minn idejk il-qoffa u jqiegħda quddiem l-artal tal-mulej Alla tiegħek. Inti mbagħad tajtek quddiem il-mulej Alla tiegħek. Missieri kien minn Aram jiġġerra minn post għal ieħor. Imbagħad niżel l-Eġittu u għammar hemm. Żgħir kien l-att ta' niesu, iżda hemmhekk sar poplu kbir, qawwi u kotran. L-Eġizzjani ħaqruna, aksuna, qabbewna b'xogħol iebes. Imma aħna għajjatna lill-mulej Alla ta' missirietna. U l-mulej sema l-għajta tagħna, ra it-takkis u tbatija u dwejjaq tagħna. U ħariġna l-mulej mill-Eġittu bit qawwija, bidrieħ merfuħ, biża' kbir, b'sinjali u beġubiet. U daħħalna f'dan il-post tagħna din l-art, art tnixxi ħalib u għasel. U issa ara jiena ġibt l-ewwel frott tal-art li tajtni int mulej. U Mose kompla jgħid lill-poplu. U int tqiegħdu quddiem il-mulej Alla tiegħek u tadura lill-mulej Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Rodlu ħajr lill-Alla. Kun miegħi mulej fit-twejja, flimkien. Kun miegħi mulej fit-twejja. Int li tgħix għall-ken tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox, għajt lill-mulej. Ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien, kun miegħi mulej fit-twejja. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu u jibgħatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Flimkien, kun miegħi mulej fit-twejja. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbatx ma ġebla riġlek. Fuq l-iljun u l-lifa int timxi, ferħ tal-jun u serb int tirfes. Flimkien, kun miegħi mulej fit-twejja. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la ara f'ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jiena nwieġbu. Miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu, neħilsu u nerfalu ġieħu. Flimkien, kun miegħi mulej fit-twejja.
A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, what does Scripture say? The word is near you, on your lips and in your heart. That is the word of faith that we preach. For if you confess with your lips that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For one believes with the heart and so is justified, and one confesses with the mouth and so is saved. For the Scripture says, no one who believes in him will be put to shame. For there is no distinction between Jew and Greek. The same Lord is Lord of all, enriching all who call upon him. For everyone who calls on the name of the Lord will be saved. The word of the Lord. Thanks be to God. Ari mill-Evangelius skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mimli bl-Ispiritu Santu raġa lura mill-Ġordan u l-Ispiritu ħadu fid-deżert. Hemm għal 40 jum Ġesu kien imġarrab mix-Xitan. Matul dawk il-jiem ma kiel xejn u imbagħad meta għaddiew dawk il-jiem ħadu il-ġuħ. U x-Xitan qalu, jekk inti binqala jgħid lil din il-ġebla issir ħobs, wieġbu Ġesu. Hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. Imbagħad ix-Xitan ħadu flori u urih is-saltnit tad-dinja kollha f'daqqa. Qalu ix-Xitan, natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom ukoll għax hija ingħatat lili u jiena nagħtiha lil min irid. Jekk tinxteħed qudiemi tagħtini qima, kollha tiegħek tikun. Ġesu wieġbu u qalu, hemm miktub, lil mulej ara tiegħek, tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-Xitan ħadu Ġerusalemm, jgħidu fuq il-quċċata tat-Tempju u qalu, jekk inti binqala inxteħed minn hawn għal isfel, għax hemm miktub, lill-anġli tiegħu jgħodnalhom biex jgħidu jisibek silwa. Uri fuq idejhom jefawk, ħalli ma taqbadx riġlek ma' xi ġebla. Wieġeb Ġesu u qalu, jinqad, iġġarrabx lil mulej ara tiegħek. Imbagħad ix-Xitan meta temm dan it-tiġrib kollu telaq minn ħidej sa ma wasal il-waqt.
Il-kelma tal-mulej. Qabel naqra littra li aħna l-isfijiet qed nagħtu lill-komunità, nixtieq nirringrazzja lil Sean huwa djaknu tad-Djoċesi ta' Malta minn Singapore. U nisimgħu jaqra il-Vanġelu bil-Malti qed id-dinja kemm iċkejkna imma fl-istess ħin sabiħa li aħna wkoll naqsmu il-kultura ta' xulxin u nitgħallmu l-lingwi ta' xulxin bħalma qed jagħmel Sean. Aħna l-isfijiet iddeċidejna li nitkellmu fuq it-tama intom u tisimgħu littra li ktibnielkom tifhmu għaliex. Nifirħu fit-tama li żera f'qalbna San Pawl. Eżiż. Ifirħu fit-tama. Qegħdin niċċelebraw il-ġublew tas-sena 2025 lil Papa Franġisku, li tolbu ħafna lih, xtaq li jkun iddedikat lit-tama. Minu Pawlu li qed jgħid lin-nies ta' Ruma ifirħu bit-tama, x'din il-kelma hija tiegħu, ifirħu bit-tama. Aħna kif iltqajna ma' Pawlu? Aħna nirringrazzjaw lill-Alla tal-miġja tiegħu fostna f'nawfraġġju drammatiku li laqqana ma' raġel imxarra pasra li kellu x-xorti li jiltaqa' magħna u aħna xorti akbar li niltaqgħu miegħu. Aħna nista' qalb twajba li lqajna lilu u l-275 passiġġiera l-oħra tal-ġifen. Mal-mexxej Publiu u rejna xi tfisser umanità, xi tfisser qalb li ma tħares lejn il-kundizzjoni tal-bniedem imma lejn il-bżonn tiegħu. Din it-teorija ta' rispett lejn l-umanità aħna milnija qabel ma ltqajna ma' Kristu. Jalla, wara 2000 sena li ltqajna ma' Pawlu ma' Kristu, qatt ma nitilfu d-deċenza oriġinali tal-ewwel abitanti ta' din il-gżira. Fir-rakkont tal-vjaġġ lejn Malta waqt it-tempesta fl-Atti tal-Apostli hemm din l-espressjoni. Fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. Hemmhekk Pawlu jintervjenu jgħidilhom biex ma jibżgħux. Għax dal-lejl jgħid li anġlu ta' dakalla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli tibżax Pawlu. Jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek jisalvaw. Pawlu għamel kuraġġ lil sħabu. Dan Pawlu bħala ludi tgħallem jittama falla wieħed. Min jaf kemm il-darba qara xtar u talab fuq il-kliem tal-profeta Ġeremija. It-tama ta' Iżrael int mulej. Kull min jabbandunak jitħawwad. Dawk li jitbedu minnek fit-trab jinkidbu għax telqu lil-mulej lajn tal-ilma ġieri. Fil-laqgħa tagħna ma' Pawlu ltqajna ma' bniedem li ma kellux it-tama tal-pagani. It-tama tal-pagani kienet li xi darba jiġri xi ħaġa li tiffavorina bħal min jaqta' biljett tal-lotterija u jittama li jirbaħ. Mhux dik it-tama ta' Pawlu. It-tama ta' Pawlu hija mibnija fuq il-fidi li Alla iżomm kelmtu u li l-imħabba tiegħu ma tiġi qatt nieqsa. Min jabbanduna lil Alla ikun jabbanduna lajn tal-ilma ġieri. Se nagħmlu aħna li tqajna mal-mulej għax laqana miegħu Pawlu? Se nagħmlu bħajjitna, bil-kultura tagħna, pajjiżna? Il-mulej mhuwiex għadu tal-libertà tagħna, tal-progress veru, tad-dinjità tagħna. Il-mulej jekk nittamaw fih u l-aqwa garanzija ta' dan kollu. Pawlu fit-tagħlim tiegħu jurina xi tfisser it-tama. Juri li Ġesu u it-tama tagħna. Permezz tiegħu jgħid li Rumani
għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li qegħdin fiha. Għal-ħniena għall-imħabba tagħna jgħid aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu il-glorja ta' Alla. Mela t-tama fl-Apostlu Missina San Pawl il-ewwel net direzzjoni li tagħti lil ħajjitna. Jgħid niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom, fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom, niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom. Fil-mamudija aħna natajna dawn id-doni spiritwali, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Il-pedament u l-fidi, il-mod konkret kif tgħixha, il-imħabba. It-tama hi li tagħtik id-direzzjoni, hi ankra u boxla għal ħajjitna. Aħna salvi bit-tama. Hi espressjoni sabiħa li juża l-Papa Benedittu 16 fi riflessjoni sabiħa u profonda fuq it-tama salvi. Din l-espressjoni meħuda mill-littra ta' Pawlu lir-Rumani u jgħidlek l-Apostlu Missina. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun jittama ma tkunx aktar tama. Inkun wasalna, m'għandniex bżonn mappa, m'għandniex bżonn direzzjoni. Għaf kif jista' jittama l-ħwejjeġ li ġa ikun ra. Imma aħna għandna bżonn din it-tama għax għadna ma wasalniex. Aħna pellegrini. Għalhekk il-Papa Franġisku bħala motto ta' din is-sena għażel il-kliem pellegrini tat-tama. Fil-mixja tagħna tal-ħajja għandna bżonn din it-tama biex tagħtina d-direzzjoni. Nistaqsu lil nfusna, aħna fejn iridu mmorru? L-għażliet li qed nagħmlu bħala soċjetà, l-għażliet personali, fejn iridu mmorru? X'inhi t-tama tagħna? Kull ma nkiteb fl-Iskrittura fl-modi inkiteb għat-tagħlim tagħna biex bis-sabar u bil-faraġġ li tagħtina l-Iskrittura aħna jkollna t-tama. Dan il-kliem Pawlu kitbu meta kien ħabsi ippersegwitat, lill-komunità li kienet ippersegwitata, li kienet itturufnata għall-għażla tagħha ta' Ġesu. Pawlu isarra fit-tama tiegħu taħutu l-insara dawn iż-żewġ kelmiet. Sabar u faraġġ. Jekk ikollok it-tama, iħabbat kemm iħabbat il-maltemp, ikollok is-sabar, ir-reżiljenza, il-kapaċità li tkompli li ma taqta' qalbek qatt. U jkollok ukoll il-faraġġ tal-qalb. Imma din id-direzzjoni trid tkun ukoll ibbażata fuq it-tama fil-ħajja ta' dejjem. Ħafna drabi aħna nħarsu lejn ħajjitna naħsbu fil-kuntentizza tal-ħajja tagħna ta' issa. U ninsew li qed nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-biralla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Meta Pawlu kiteb dan il-kliem lil Titu kien qed jitkellem fuq l-esperjenza li diġà kellu. Għax hu kien ra din il-glorja fit-triq ta' Damasku. Kienet esperjenza li bidlitlu ħajtu u li għarfitu li l-kelma tiegħu falla u wkoll tama f'Ġesu ta' Nazaret. Kienet ukoll stedina għal ħajja ta' dejjem. Min jittama u jaħseb fil-mewt, ma jaħsibx b'xi ħaġa li ttemlu ħajtu fix-xejn. Imma f'bib jew tieqa għal ħajja ta' dejjem. Ejjew naħdmu biex dan l-appuntament ta' kull wieħed waħda minna mas-Salvatur din it-tama ħinja tkun tassew laqa sabiħa u mhux frott tad-deċiżjoni li ntemmu ħajjitna qabel iż-żmien jew li ngħixu ħajja bla tama. Ejjew naħdmu biex meta niftakru fit-tmiem ta' ħajjitna fuq din l-art, qalbna tiftakar f'dik it-tama ħinja u Alla jbierek dak kollu li nagħmlu bħala soċjetà biex min qiegħed qrib id-destinazzjoni tal-ħajja ta' dejjem ikun imwieżen bis-sapport tagħna, bis-servizzi kollha meħtieġa, bl-imħabba tal-aħwa.
mhux abbandonat, mhux imwarrab, imma rispettat, imwieżen, mejju. Ma ridux mle ma tkunux tafu jikteb Pawlu lit-Tessalonkin fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Meta ngħaddu mill-mewt ta' min ikun qrib tagħna, insewdu qalbna u nibku għal ma għamel Ġesu qudiem il-mewt tal-ħabib tiegħu Lazru. Imma jekk m'għandniex it-tama tal-ħajja ta' dejjem, dak is-swit ta' qalb ma jintemm qatt. Il-faraġ tagħna huwa aqwa. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Din l-istedina ta' Pawlu din is-sena mqazza tal-grazzja. Ejjew nifirħu li ħajjitna għandha direzzjoni li hi Ġesu. Nistabru fil-mumenti ta' tbatija u nitolbu bla ma naqtow biex il-mulej jaqawwilna qalbna u jsaħħaħna f'kull emil u kelma tajba. Bil-barka, bil-qalb natukom il-barka pastorali tagħna. Sal-aħwa għandna rit speċjali tal-ewwel ħadd tar-Randan fejn se nistieden nagħmel dialogu mal-katekumeni li qegħdin din in-naħa tal-Knisja mal-parrini tagħhom, daw l-adulti li ftit ta' ġimgħat oħra f'Sibti Lajt se jitgħamlu, se jsiru insara bħalna. Illum wara d-dialogu miegħi se jikdbu isimhom fil-ktieb ta' mażulin tal-eletti tal-katekumeni u hekk jibdew it-tħejjija mill-qrib għall-magħmudija. Ħafna minnhom ma jitkellmux bil-Malti, allura d-dialogu se jsir bl-Ingliż. Imma din turi wkoll li għandna ħafna insara ġodda li qegħdin jgħixu fostna u bid-difetti kollha tagħna xi ħaġa tajba, xi toma tajba ħallejnielhom biex iddeċidew isiru nsara. U ta' dan ukoll nirringrazzjaw lil Alla. Reverend Father, Easter is drawing near, and so these catechumens, whom I now present to you, are completing their period of preparation. They have found strength in God's grace and support in the community's prayers and example. Now they ask that after their celebration of these scrutinies, they be allowed to participate in the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist. Those who are to be chosen in Christ, please stand up. My dear friends, these catechumens have asked to be initiated into the sacramental life of the Church this Easter. Those who know them have judged them to be sincere in their desire. During the period of their preparation, they have listened to the word of Christ and endeavored to follow his commands. They have shared the company of their Christian brothers and sisters and joined with them in prayer. And so I announce to all of you here that our community has decided to call them to the sacraments. Therefore, I ask their godparents to state their opinion once again, so that all of you may hear. Dear godparents, as God is your witness, do you consider these candidates worthy to be admitted to the sacraments of Christian initiation? And now, my dear catechumens, I address you. Your own godparents and teachers have spoken to your favor. The Church, in the name of Christ, accepts their judgment and calls you to the Easter sacraments. Since you have already heard the call of Christ, you must now express your response to that call clearly and in the presence of the whole Church. Therefore, do you wish to enter fully
in the life of the Church through the sacraments of baptism, confirmation, and the Eucharist, then I invite you to write your name in the book of the elect. Sa wieħed il-kandidati jikbu isimhom fuq il-ktieb tal-katekumeni.
nimmaġnix, ma nsibx li hemm spazju. Brothers and sisters, I now declare you to be members of the elect, to be initiated into the sacred mysteries at the next Easter Vigil. Thanks be to God. Natuhom ċabċipa kbira. God is always faithful to those he calls. Now it is your duty, as it is ours, to be faithful to him in return and to strive courageously to reach the fullness of truth which your election opens before you. Godparents, you have spoken in favor of these catechumens. Accept them now as chosen in the Lord, and continue to sustain them through your loving care and example until they come to share in the sacraments of God's life. Now please place your right hand on the right shoulder of the catechumens whom you accepted to sustain. Let us stand up. My brothers and sisters, in beginning this period of Lent, we look forward to celebrating at Easter the life-giving mysteries of our Lord's suffering, death, and resurrection. These elect, who together with us are to celebrate Easter, will look to us for an example of Christian renewal. Let us pray to the Lord for them and for ourselves, that we may be renewed by one another's efforts and together come to share the joys of Easter. That our catechumens may always remember the day of their election and be grateful for all the blessings they have received from heaven. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That together we may fruitfully employ this Lenten season to renew ourselves through self-denial and works of holiness. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their teachers may always convey the beauty of God's word to those who search for it. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their godparents may be living examples of the gospel. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That their families, far from placing obstacles in the way of these catechumens, may help them to follow the promptings of the Spirit. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That our community, during this Lenten period, may grow in charity and be constant in prayer. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who have not yet overcome their hesitation may trust in Christ and come to join our community
as our brothers and sisters. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That during this Lenten period, all members of the Church become more aware of what is essential to grow in faith and our relationship with God, and from Him get the strength to do His will. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Father of love and might, it is your will to establish everything in Christ and to draw us into His all-embracing love. Guide these catechumens in the days and weeks ahead. Strengthen them in their vocation. Build them into the kingdom of your Son, and seal them with the spirit of your promise. Through Christ our Lord. Amen. My dear friends, you are about to set out on the road that leads to the glory of Easter. Christ will be your way, your truth, and your life. In His name, we send you forth from this community until we meet again for the scrutinies. Walk always in His peace. Thanks be to God. Issa il-katekumeni joħorġu għaliex ikunu jistgħu jieħdu sehem fl-Ewkaristija wara li jitamdu u aħna inweduhom li nitolbu ħafna lihom f'dawn il-ġimgħat li ġejjin. Nagħtuhom ċabċika kbira biex insellmuhom. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U fil-mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħad fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nisqal ma' mudija waħda għall-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġeddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddies li jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis. U bir-reb tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sem għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Ħaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tal-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna
għal ma naħfru li minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apposti tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Paċi miegħek, God bless. Paċi miegħek kappillan. Grazzi dik. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddistijek, eħlisni miħtiti kolla u minn kull ħazen. Zomni dem fidil lejn il-kmandamenti tijek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tijek ma tkunx il-kundanna tijaj. Iżda l-ħnina tijak tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistolix tidħol ta' tissaqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
Ngħidu talba l-vokazzjonijiet. Mulej missier ta' Sidna Ġesu Kristu li qal il-ħsat huwa kbir iżda l-ħaddiema huma ftit, nitolbuk li tibgħat aktar ħaddiema għal-ħsat tiegħek. Għamel iż-żgħażagħ tagħna ikunu dejjem iktar ġenerużi għas-sejħa tiegħek. Imla l-ġenituri bil-fidi, bl-imħabba u bl-ispirtu ta' sagrifiċċju biex joffru lil uliedhom għas-servizz tiegħek u jifirħu meta xi ħadd minnhom ikun imsejjaħ għal ħajja ikkonsagrata lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li hu tassew il-ħobb tagħna u li ngħixu ta' bilħaq kull kelma li toħroġ minn fommok bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna il-kappillan, il-parroċċa kollha ta' Attard, nitolbu ħafna għal dawn l-adulti li se jitamdu flight, nitolbu għas-seminaristi tagħna u nitlobkom bil-qalb nitolbu ħafna għal dussija tiegħu il-Papa Franġisku. Kuljum fid-9 ta' bil-lejl fuq Saddu Emila ikun hemm ir-Rużarju mill-Vatikan għal bżonnijiet tad-dussija tiegħu il-Papa. Min jista' isegwih ninaqdu flimkien bħala Knisja waħda nitolbu għar-raj tagħna Papa Franġisku. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Attard li hi ddedikata lit-tluħ tal-Verġni Marija fis-sema. Inħeġġukom biex tingħaqdu magħna fil-pellegrinaġġ penitenzjali djoċesan tal-Ġublew li ser isir illum f'Ħadd in-Nies fil-5:45 tal-lejla. Il-pellegrinaġġ isir tul it-toroq ta' Ħażabbar. Aktar tard fis-6 ta' filgħaxija l-Arċisqof imexxi Quddiesa fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja dejjem f'Ħażabbar. O Marija, int li għandek qalb li taf tħenn u taħfer. Nitolbuk tenna biex f'dan ir-Randan inkomplu nżommu l-bogħod minn kull tinġis ta' dnub u b'hekk insiru nixbħu dejjem iktar lilek u lil-Ibnek Ġesu. O Marija, żomm idejk fuqna l-koll. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-Tajjeb.